Tlesta xogħol li sar fil-junction ta' bejn Ħażebbuġ u s-Siġġiewi fit-triq l-Imdina biex bekk il-ħin tal-ivvjaġġar f'din iż-żona se jkun qed jonqos b'medja ta' 30%. Dan tħabbar mill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia flimkien mal-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta Ivan Falzon, id-Direttur Eżekuttiv għal proġetti u l-Implementazzjoni Rejfil Abdilla u l-Perit Rebecca Grek. Fost l-oħrajn il-proġett inkluda 525 metru ta' bankini ġodda, 435 metru ta' servizzi ta' telekomunikazzjoni, iċ-ċaqliq ta' servizzi tal-ilma eżistenti u sistema ġdida ta' dawl. Il-Perit tal-proġett Rebecca Grek spjegat kif dan il-proġett taffa d-diffikultajiet tal-konġestjoni u naqqas ir-riski tal-inċidenti f'din ir-rotta ewlenija f'pajjiżna. Fil-xogħlijiet li għamilna użajna l-istess spazju biex minflok din il-junction issa qed tiffunzjona permezz ta' traffic lights li qegħdin jippermettu li l-flows ta' traffiku li jinżlu min-naħa ta' Ħażebbuġ lejn ħall-qormi jibqgħu għaddejjin mingħajr ma jkunu interrotti. Il-flows li jkunu tilajn min-naħa ta' ħall-qormi direzzjoni lejn is-Siġġiewi u Ħażebbuġ ikunu qegħdin jieqfu fit-traffic lights sabiex bekk ikun qed jippermettu wkoll li l-vetturi li jkunu ħerġin mid-direzzjoni tas-Siġġiewi illi qabel kienu jeħlu ħafna fil-junction bħala roundabout issa qegħdin ikunu jibqgħu joħorġu faċilment permezz ta' traffic lights ukoll. Min-naħa tiegħu id-Direttur Eżekuttiv għall proġetti u l-Implementazzjoni Rejfil Abdilla qal il-proġett intlaqa' tajjeb ħafna mir-residenti tal-madwar u spjega kif l-Aġenzija Infrastruttura Malta għamlet qatt ta' emendi fil-pjanijiet oriġinali tagħha sabiex salvat numru akbar ta' siġar eżistenti fuq il-post. Ħafna mix-xogħol sar ukoll matul il-lejl biex naqqas l-inkonvenjent li nistu jużaw dawn l-akwati. Illum għandna proġetti li ntlaqa' tajjeb ħafna min-nies. Il-proġett illum juri li l-benefiċċji li kienu mirati li ħajntlaħqu fil-fatt intlaħqu u n-nies huma aktar kuntenti bis-setup li hawn illum fejn mod iktar holistiku inti taf li għandek proġett fejn tista' taċċessa l-akwati b'mod sikur u b'mod effiċjenti. Apparti minn hekk saru wkoll tibdiliet fil-post oriġinali tal-pedestrian crossings u fis-segregazzjoni ta' triq prinċipali mimma triq biswita għal aktar sigurtà fit-triq mingħajr ma jkun hemm impatt negattiv fuq l-operat ta' mħażen u negozji f'din iż-żona. Se tiġi introdotta wkoll sistema ta' controlled pedestrian crossing li taqsam il-karreġġjati prinċipali ta' triq l-Imdina. B'hekk tiżdied is-sigurtà pedonali għal min jagħmel użu minn din it-triq bil-mixi. Min-naħa tiegħu il-Ministru Aron Farrugia qal li dan il-proġett huwa eżempju ieħor ta' kif permezz ta' proġetti infrastrutturali qed inkomplu ntejbu s-sigurezza fit-toroq tagħna.